Il-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza beda jilqa' nominazzjonijiet għal Premju Nazzjonali Ħaddiem tas-Sena 2018 li jirrikonoxxi l-ħidma ta' ħaddiema li jkunu ddistingwew ruħhom fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru Helena Dalli qalet li mhux l-unur l-importanti iżda li jkun hemm rikonoxximent lejn ix-xogħol li jsir. Dan huwa premju li ilu s-snin illi jsir huwa rikonoxximent lejn il-ħaddiema u anke lejn l-employers illi huma employers eżemplari. Huwa premju illi iġib ħafna għaqda bejn il-ħaddiema għaliex flimkien iridu jaqblu illi jinnominaw lil xi ħadd u naħseb illi fuq il-post tax-xogħol jagħmel ħafna ġid. Dr. Daniel Attard, uffiċjal fil-Ministeru, qal li l-edizzjoni ta' din is-sena tinkludi 7 kategoriji. Fosthom il-ħaddiem mudell tas-sena, it-tim tas-sena, il-manager tas-sena u l-imgħallem tas-sena. Se tiġi rikonoxxuta wkoll l-aktar kumpanija li toffri mużuri favur il-familja lil ħaddiema, kif ukoll l-aktar kumpanija li tħaddan ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol u l-premju ħaddiem tas-sena. Hemm 7 kategoriji li jistgħu jinnominaw persuni għal dan il-premju, fosthom kategoriji li introduċina s-sena l-oħra li jippremjaw dawk l-employers li jippromovu l-ugwaljanza fuq il-post tax-xogħol u kif ukoll dak l-employers li joffru miżuri favur il-bilanċ bejn il-ħajja privata bejn il-familja u x-xogħol. Imbagħad ovvjament hemm il-premju prinċipali, il-premju ħaddiem tas-sena 2018 fost premjiet oħrajn. Il-Ministru Helena Dalli spjegat kif dawn il-premjijiet isiru bilan li jżidu l-potenzjal fuq il-post tax-xogħol filwaqt li jtejbu l-kundizzjonijiet preżenti biex ikunu ġusti mal-ħaddiema. Għal dawn il-premjijiet jistgħu jiġu nominati ħaddiema min iħaddem entitajiet jew kumpaniji fis-settur pubbliku u privat. L-applikazzjonijiet jinsabu online fuq is-sit tal-istess Ministeru. In-nominazzjonijiet se jibqgħu miftuħa sal-4 Ottubru filwaqt li r-rebbieħa jitħabbru fis-serata finali ta' 30 ta' Novembru.